Meta tmur biex tivvota, ħu ħsieb li tieħu miegħek id-dokument tal-votazzjoni. Meta tidħol fil-kamra tal-votazzjoni, agħti dan id-dokument lill-uffiċjali tal-Kummissjoni Elettorali sabiex tingħata il-polza tal-vot. Importanti li din ikollha t-timbru tal-Kummissjoni Elettorali fuq wara. Dan huwa neċessarju sabiex il-polza tal-vot tiegħek tkun valida. Il-polza tal-vot jista' jkollha wkoll timbri tal-partiti l-oħra. Ara li l-polza tal-vot ma jkollha ebda sinjal ieħor fuqha, peress li dan jista' jħassar il-vot. Wara li tingħata l-polza tal-vot, ibda billi tikteb in-numru 1 fil-kaxxa fejn isem il-kandidat preferit tiegħek. Imbagħad kompli bin-numri 2, 3, 4, etc. fil-kaxxi tal-kandidati nazzjonalisti l-oħra. Ara li tikteb b'mod ċar in-numri bħal 1, 4 u 7. Huwa importanti li tivvota lil kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista. L-ismijiet tal-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għandhom l-emblema uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ħdejhom u huma stampati bil-linka blu. Oqgħod attent li kull numru tiktbu darba biss. In-numri tagħmilhom fil-kaxxa ma' ġenb l-isem tal-kandidat. Oqgħod attent li ma taqbissx jew tingassa xi numru u li ma tagħmel l-ebda sinjal ieħor fuq il-polza tal-vot. Jekk tagħmel xi sinjal bħal dawn, il-vot ma jkunx jgħod. Jekk tieħu xi żball, agħtih lura lill-assistent tal-Kummissjoni Elettorali u itlob polza tal-vot oħra. Jekk tagħmel xi żball, tippruvax tirranġah. U importanti li ma qattax il-polza tal-vot, għaliex il-vot ma jkunx jgħod. F'każ li tieħu karta miegħek biex tara kif se tivvota, oqgħod attent li ma titfax din il-karta minflok il-vot tiegħek fil-kaxxa tal-voti. Il-votazzjoni se ssir nhar is-Sibt 8 ta' Ġunju bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Kun żgur li taqdi dmirek, tivvota tajjeb u tivvota lill kandidati kollha tal-Partit Nazzjonalista.